L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Frank Buttigieg. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Illum il-Knisja eżjes tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, dak li aħna s-saċerdot nsejħulu il-kurat ta' Ars. Dan is-saċerdot li għax skont is-superjuri tiegħu ma kienx intelligenti, batuh fraħal abbandonat fejn il-Knisja saba addirittura mibdula frazzett tal-annimali. Ma s-saċerdot ta' talb, u għax kien saċerdot ta' talb u għex il-kelma ta' Alla mhux biss ġibet in-nies, imma saħansitra l-Istat Franċiż kellu jagħmel l-ewwel parti tal-ferrovija lejn Ars, tant kemm in-nies kienet tmut tfittxu, partikolarment anke biex tisma' il-kelma l-predikazzjoni tiegħu, imma fuq kollox għas-sagrament tal-qrar. Jew nitolbuh biex aħna wkoll dan is-sagrament narfu iż-żbuħija tiegħu. Narfu induqu l-imħabba ta' Alla lejna. Nitolbu. U Alla ta' seta u ħnina bla tarf, inta għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra fl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu il-glorja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-mulej. Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Ikteb fi ktieb il-kliem kollu li jatlek. Ma hemmx fejqana għalik, il-ġerħa tiegħek ma tiddewwiex. Ma hemmx min jieħu f'idejh il-kawża tiegħek. Għal ġerħietek m'għandekx duwa u fejqan. Ħbiebek kollha nsewk, mhumiex ifittxuk, għax minħabba l-kottra ta' dnubietek sawwattek bħalli kieku kont l-għadu tiegħek, u ddibtek bl-aħrax għax kibru qatih ħtijietek. Għalfejn tajjad bil-ġerħa tiegħek, ma tfiqx mid-benġil tiegħek minħabba l-kottra ta' dnubietek, għax kibru ħtijietek jien ġibt dan fuqek. Hekk jgħid il-mulej, araw, se nbiddel ix-xorti ta' tinet Ġakob. Se nħenn għall-arajjex tiegħu. Il-belt timbena fuq l-għolja tagħha, jerġa' jitla l-palazz fejn kien, u minnhom joħroġ għana ta' ratt il-ħajr u għana ta' ferħ. Inkattarhom u ma jkunux ftit, inkabbarhom u ma jiċkinux, u wuliedhom ikunu bħal qabel, u qudiemi tinġabar ġemagħthom, jien nikkastiga l-akkisi tagħhom. U l-prinċep tagħhom ikun wieħed minnhom, u l-mexxej tagħhom joħroġ minn nofshom. Jien inresqu lejja u hu jersaq lejja, għax min se jissogra jersaq lejja minn rajħ, oraklu tal-mulej. U intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu.
ħajkollhom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Jinkiteb dan għan nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsira biex jeħles il-dawk li huma għal-mewt. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. U liet il-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek u hekk jixxandar f'Sion isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu meta l-popli flimkien jinġemgħu u sal-tniet biex jaqdu il-mulej. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifhmu dak li jgħidilna ibnek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien xi Fariżej u kittiba minn Ġerusalemm resqu fuq Ġesu u qalulu: dan il-għala id-disċipli tiegħek jiksru it-tradizzjonijiet ta' missirijietna għax huma ma jaħslux idejhom qabel ma jieklu. Imbagħad sejjaħ lil folla lejh u qalilhom: isimgħuni u fhmuni, mhux dak li jidħol minn fomm it-tajjeb itebba l-bniedem, imma dak li joħroġ mill-fomm dan hu li jtebba l-bniedem. Resqu lejh imbagħad id-disċipli tiegħu qalulu: taf li l-Fariżej skandalizzaw ruhom meta semgħu dan il-kliem? Iżda hu weġibhom: kull siġra li ma ħawwilix missieri li hu fis-smewwiet tinqala mill-eruq. Ħalluhom dawk omja mexxejja tal-omja. Jekk għama jimxi imexxi għama ieħor, it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Il-kelma tal-mulej. Mulejek wara issa li smajna il-kelma tiegħek, mulej nitolbuk biex tkun inti li tisma' il-kelma u dan it-talb li se nresqu quddiemek. Għamel mulej li l-kelma tiegħek illum fil-ħajja tagħna tkun il-metru li biha nfasslu dak li ngħidu, dak li naħsbu, dak li nagħmlu, ħalli nagħmlu biss dak li jogħġob lilek. Għal dan nitolbu. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għall-Papa, għall-Isfijiet, għall-Ministri kollha tiegħek biex timlihom mulej bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek ħalli jkun jistgħu jxandru l-kelma tiegħek mhux biss bil-kliem imma wkoll bl-emil. Għal dan nitolbu. U fl-okkażjoni mulej tal-festa ta' San Ġwan Marija Vianney nitolbuk mulej għall-kappillani kollha u għas-saċerdoti kollha madwar id-dinja li jaħdmu fil-parroċċa ħalli jkunu mulej strumenti bħalma kien dan il-qaddiż biex jireġġgħu ħafna mit-tinbin lejk u jsibu t-triq tal-vera l-fedr u armonija fil-ħajja tagħhom. Għal dan nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba li t-toqol tas-salib li qegħdin iġorru warajk huwa tqil, mulej minħabba l-mard, minħabba l-problemi familjari, minħabba elf raġuni biex inti mulej tfarraġhom u tfakkarhom fl-istedina li inti tagħmlilhom ejjew għandi intom il-koll tinsabu mħabbtin u jien inserraħkom. Għal dan nitolbu. U nitolbuk mulej għad-devoti kollha tal-Madonna ta' Pino
dawk li jiġu hawnhekk mod regolari, dawk li jiġu biex jagħmlu żjara lil Madonna, biex permezz ta' Marija inti twaslilhom il-grazzi kollha li jixtiequ u dawk li jgħinuhom ikunu tassew insara skont il-qalb tiegħek. Għal dan nitolbu. U issa nistieden li kulħadd jagħmel it-talba personali fis-skitt tal-qalb tiegħu. Mulej poġġi dawk kollha talbuni biex nofri taf imsemmit kollha. Mulej nofrulek dan it-talb flimkien mat-talb ieħor li qed nagħmlu fis-skitt tal-qalb tagħna, speċjalment għall-eżiż tagħna mejtin u għal dawk li m'għandhom il-ħadd min jitlob għalihom biex bl-interċessjoni ta' Marija tagħtihom dak li neħtieġu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għandek is-sagrifiċċju għad tifkiru glorja tal-ismu għad-tiġid tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu biex din l-offerta li jixida tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-anġel qaddisin kollha, intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakkar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Isqijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fuqna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-eżies mejtin tagħna, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġwan Marija Vjannej u mal-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti tismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għastijek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej, tħejjina l-lena ta' dejjem l-istħaqlu San Ġwan Marija Vianney, tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek. Bi Kristus jedna. Idu flimkien it-tlet avamarijiet, inkomplu hekk dan iż-żmien għażiż il-kwindiċina ta' Santa Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tkoparina issa u fis-sieħ tal-Muntana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tkoparina issa u fis-sieħ tal-Muntana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tkoparina issa u fis-sieħ tal-Muntana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-roddu ħar l-Alla.